tibżax minn dak li ma tafx, la tibżax minn dak li ma tafx frin. Bħala l-aħħar mistieden fil-programm tal-lum għandi l-Adrian Grima li se jkellimna dwar proġett interessanti ħafna ta' żgħażagħ li l-mużika tagħhom irrekordjawha fuq CD. Llum tiġi tal-mużika, tkellimna ħafna dwar il-mużika. Però il-mużika li tkun għaddejja minn żmienha u mbagħad tinbidel hija dejjem valida. Tibqa' kif tkun, pero timbidel skont l-esigenzi u skont il-periodu li tkun se tindaq fih, hux vera. Ekku. Għanna dis-CD li hija ta' grupp li jismu Plato's Dream Machine. U l-album jismu Plato's Dream Machine. Dream Machine. U l-album jismu Era. Daw ħaġa ngħidlek grazzi tal-li ġejt biex tuħu sem f'dan il-programm, din l-intervista li ħannamlu dwar din il-CD li tiġa tkellimna li mhix la tkanta. La, Fortunatament. ma nafx. Ma naddix kummenti għax ma nafx. Pero li inti ġejt mistieden mill-membri ta' dan għal-grupp biex tuħu sem fit-tnedija ta' din CD. Għajdinna l-involviment Adrian tiegħek x'inhu. Mela ftit xurilu Robert Farrugia Flores li mexxi dan il-grupp Plato's Dream Machine u li huwa student ukoll l-Università Li huwa kantant. Li huwa l-kantant u anki jikteb il-lirika u volut ħafna ovvjament anki fil-kitba tal-mużika flimkien ma' membri oħrajn tal-grupp. Ftit xurilu kellimni Robert għalli sennidu dan ix-xogħol ġdid tagħna, din il-fażi ġdida fil-ħajja ta' Plato's Dream Machine, fażi iktar elettronika, iktar sperimentali, iktar ġdida f'ħafna sensi, u xtaqu li jinnuħu sen fit-tnedija billi naqra xi poeżiji. Naturalment, Robert ma xtaqx li jiena mur hemmhekk naqra poeżiji tiegħi u nitlaqlem mingħajr ma jkun hemm sinerġija, mingħajr ma jkun hemm xogħol ħafna iktar mill-qrib mal-grupp innifsu. Allura bdejna nitkellmu minn xhur qabel it-tnedija li se ssir issa fl-aħħar ta' April, fis-26 ta' April, biex meta naslu għat-tnedija ikun sar ħafna xogħol bisħab bejni u il-grupp. Allura matul ix-xhur diskutejna l-influenzi fuq il-lirika u anke naturalment fuq il-mużika ta' Plato's Dream Machine. X'qed tfisser eżatt bix-xhur, kemm il-xahar? Ġifieri f'Novembru bdejna nitkellmu, it-tnedija hija f'April, ġifieri f'Novembru konna ġa bdejna nitkellmu, bdejt nisma' id-diski li kienu rrekordjaw diġà u li kien hemm verżjoni mhux finalizzata tagħhom imma kienet verżjoni li stajt nifhem sew ħafna id-direzzjoni li kien qabad il-grupp u naturalment kelli wkoll il-lirika f'idejja. U allura kien interessani ħafna nifhem minn fejn ġejja dik il-lirika, l-influenzi filosofiċi qawwijin. Waħed minnu huwa student tal-filosofija. Ekku Robert li kiteb il-lirika u li jmexxi l-grupp u li kanta huwa student tal-filosofija li jinteressa ħafna x-xogħol ta' speċjalment Albert Camus u l-ktieb tiegħu dwar il-mit ta' Sisifu li fihem taqsima li titkellem dwar Camus jsejħilha il-kreazzjoni assurda u fil-fatt dik hija taqsima li jiena Hija vera assurda? Qed jitkellem fuq l-assurdità fil-tradizzjoni filosofika speċjalment ta' Camus ma' Franċiża b'mod ġenerali, imma l-idea ewlenija ta' Camus li aħna f'din it-taqsima li aħna ninsabu fid-dinja fl-aħħar mill-aħħar waħedna aħna l-bnedmin u rridu infasslu ħajjitna aħna għax ma nistgħu nistrieħu fuq ħadd u fuq xejn illi jista' biex ngħidlek jiddiżinjanna, jfassnilna ħajjitna waħedna, ġifieri il-bnedem m'għandux it-tama li hemm xi ħaġa oħra wara il-ħajja jew li hemm xi ħadd ieħor il fuq mill-ħajja. Allura irid jieħu biex ngħidlek irridni ta' ħajtu f'idejh. U x'kien l-element li lilek ħajrek tuħu sem f'dan il-proġett?
Il-mużika Jew inkella l-interessak ħafna. Il-mużika u l-proġett kollu, l-lirika interessantissima u allura Għax ta' Camus? Le, ritnejt l-influenza ta' Camus Jew importanti, l-influenza l-influenza ta' ta' Levinajja, Levinas u kolli interessanti ħafna fuq dan il-proġett. U il-proċess kollu interessanti, il-fatt li se naħdem ma' grupp ta' mużiċisti u anki ma' liriċista illi ħarsu lejn Tajjeb li il-futur. ngħidu li inti ma ktibx il-klim tal-kanzunetti. Assolutament li il-mużika u l-klim inkitbu minn Plato's Dream Machine, il-lirika speċifikament minn Robert Farrugia Flores u jiena nintervjeni berba poeziji li hemmhekk iva dawk ktibthom jiena, però Inti ma se tkun mistieden biex taqra xogħlijiet oltre li hemm eżattament. fis-CD. Mhumiex parti mis-CD, Le, mhumiex. imma din se tkun biex ngħidlek Imma x'inhi performance li għandha r-rabta? x'taqsam mat-tnedija ta' CD. Ir-rabta hija ir-rabta bejn il-poeżiji li se naqra jien, se naqra 4 poeżiji. U Tiegħek. il-lirika, eżattament, u l-lirika ta' CD li kiteba Robert. li kiteba Robert Farrugia Flores, hemm rabta intima għaliex dawn huma poeżiji, il-poeżiji tiegħi huma poeżiji li diskutejnihom fit-tul jien u Robert, il-lirika tiegħu hija lirika li diskutejna fit-tul, il-mużika, il-kliem ta' Flynn din il-kanzunetta li ħarġu mis-CD, jiena ktibta speċi kumment kritiku fuqha ukoll il-lirika ta' din il-kanzunetta. Inħossni illi għalija kienet dan għalija proġett interessanti ħafna ġeluni inħares li aspetti oħrajn tal-kidba tiegħi. Per eżempju, għall-ewwel darba naħseb ktibt poeżija relativament twila b'element qawwi filosofiku. Kieku ma kienx din l-opportunità li offrew li Plato's Dream Machine ma naħsibx li kont nikteb it-tip ta' xogħol li ktibt għalmenu wieħed mix xogħlijiet li ktibt għal din it-tnedija. Eżattament. Minn din serata li se U ssir. eżattament, u naħseb iż-żewġ elementi ewlenin li hemm fil-kitba li jien se nippreżenta f'din it-tnedija huma l-imħabba li qed nikteb ħafna fuq f'daw l-aħħar sena sentej speċjalment wara li mort il-Festival tal-Poeżja ta' Nicaragua ta' Granada fin-Nicaragua u l-element filosofiku li qed insemmi hemmhekk iva ħassejt illi kemm il-lirika ta' Robert kif ukoll il-kitba f'dal-ktib tal-mit ta' Sisyfu tal-Albert Camus influenzaw ħafna għalmenu parti mill-kitba tiegħu. Allura f'poeżija minnhom litteralment nisraq litteralment frażijiet u termini kemm mill-lirika ta' Robert u kemm mix-xogħol ta' Camus. It-tnedija ta' din is-CD se ssir fis-27 Fis-26 is-sibt, Di se tkun iva, April. is-sibt 26 ta' April fit-8:30 ta' filgħaxija jinfetħu l-bibien il-biljetti huma kollha mill-bib u dan se jsir it-tnedija se ssir fit-teatru tal-MITP il-Belt. Jiġifieri l-Università l-Antika f'dal Kastri San Kristofru l-Belt fit-8:30 is-26 ta' April ikun is-sibt u kulħadd huwa mistieden. U min huma l-elementi li jiffurmaw il-grupp? Mela, semmej kemm il-darba Robert Farrugia Flores u għal-kanta tu jdoq ukoll il-kitarra f'dan il-grupp, u mbagħad hemm Mark Abela żidza fuq id-drums, hemm Justin Gallia li jdoq il-keyboards, hemm Samuel Grima li jdoq il-bass u Francesco Sultana li jdoq il-klarinet u anki perkussjoni. Dawn huma l-5 membri tal-grupp Plato's Dream Machine li flimkien ir-rekordjaw għand Temple Studios l-album iġdid tagħhom Era fis-sens ta' Arwin. Arwin bl-ħwejjeġ, Eżattament. Għal-kem għawek. Epoka. Eżattament, għawek era però għandha konnotazzjoni iktar filosofiċi. Għaliex taħseb li msemmija era ta' idea ta' dbatija, ta' aks, imma anki ta' twelit mill-ġdid, per eżempju. Iktar fis-sens tal-bniedem mikxuf, tal-bniedem li jinkixef. Jistqar kollox. Dik ukoll naħseb illi il-lirika komplessa ta' dan l-album, però naħseb li hemm din l-idea li qed issemmi inti Joyce tal-bniedem li qed jistqar kollox, imma tal-bniedem anki li qed jikxef ruħu. F'dan is-sens eri, il-bniedem mikxuf quddiem ir-realtà, il-bniedem mikxuf Palma me Franġisku. Tant snin ilu San Franġisk meta neża u ħalla l-ħwejjeġ waraj għax rid jinqata' kollox
F'dan is-sens naħseb l-era hija wkoll element isu rikonoxximent tal-limitazzjonijiet tal-individwu ukoll, però ma naħsibx li hemm il-konnotazzjonijiet reliġjużi, għalkemm konnotazzjonijiet spiritwali ċertament hemm, imma mhux speċifikament reliġjużi. Peress li se toħroġ biex ngħidu hekk fi żmien pjuttost qaddis fil-Gżejjer Maltin u anke mad-dinja Kristjana kollha. Għandux taqsam ma' reliġjon, ma' spiritualità, il-lirika? Ċertament, ġifiri Robert Farrugia Flores li kifet ngħidu speċi kiteb il-lirika ta' dan l-album, ċertament li fih hemm element ta' tfittxija mhux biss tal-bniedem fih innifsu, imma anki tal-bniedem li lin minnu innifsu. F'dan is-sens naħseb li hemm element ta' tfittxija spiritwali u forsi anki reliġjuża. L-element reliġjużi kolli ngħid jien ma narax l-element fis-sens ta' reliġjon partikolari, imma ċertament li hemm bniedem li qed ifittex lilin mid-dinja ċkejkna ta' kull wieħed waħda minna bħala bnedmi. Żgur li f'Robert hemm din it-tfittxija għal sens li jmur lilin. U din l-għaqda li qed tagħmel bejn xogħlijiet tiegħek u xogħlijiet tal-grupp, il-femit tiegħek u l-femit tal-grupp, dina ġejja għaliex qed tħossha li hija vera rabtat bejnietkom jew waslitek biex tara ċertu elementi li forsi qabel ma kontx tara fik innifsek jew fil-kidbit tiegħek. Ċertament it-tieni waħda li semmejt, jiġifieri din il-kollaborazzjoni speċjalment lili. Lilek personali. Eżattament, speċjalment lili personali tatni l-opportunità li nesplora oqsma taħsib, filosofija, esperjenzi u anki oqsma ta' kidba li qabel ma esplorajtomx. U ma ħassejx ħtieġa li tesplora forsi. Jew ma ġietx l-okkażjoni, kultant hija naħseb li kultant fina hemm il-ħtieġa li jkun hemm ċirkostanzi li ġeluna nesploraw nimirħu foqsma fi spazi li qabel ma konniex. U għalkemm se tgħidli li inti ma tafx għandhom f'moħħhom min se jiġi, imma taħseb li ħadd tolqothom b'xi mod minn dali qed tajt inti se tolqot anki lill-udjenza li se jkun preżenti għat-tnedija ta' din as-CD? Jiena naħseb illi ħafna minn dawk u diġà jidher li hemm interess kbir fit-tnedija. Ħafna minn dawk li ġejjin jafu ftit jew wisq se jiltaqgħu miegħu. Iva, probabbilment għaliex semaw il-kanzunetta Flynn li diġà qiegħda fuq il-YouTube u allura speċi diġà għandhom idea ta' direzzjoni li qed jieħu l-grupp. Għandek direzzjoni biex ngħidlek reali ħafna, realistika ħafna, ma hemm ukoll element ukoll ta' lirika u ta' mużika li tmur lil minn dak li hu mistenni, minn dak li hu ovvju. Ċertament hemm dak. Naħseb ukoll li il-fatt li Platos iddeċidew illi involvu poeta għalkemm ir-rwol tiegħu naturalment se jkun limitat għax fl-aħħar mill-aħħar din hija tnedija tas-CD mhux ta' ktieb tal-poeżiji tiegħi, imma l-fatt li hemm involviment ta' poeta naħseb jindika lill-udjenza illi hemm interess illi ikun hemm żvilupp tad-diskors u tat-temi illi b'xi mod imissu ma' dan l-album il-ġdid era. Aħna tiġa smajnija id-diska, jiġifieri daw il-punti li semmejna ħarġu mid-daq ta' din as-CD. Li nirrepetu kit hija CD maħruġa minn Plato's Dream Machine. Eżattament. U kantata minn Robert Farrugia Flores. Vera. Inti għattinna wkoll? Ki ktibt kumment dwar Flynn, dwar din il-kanzunetta. Ħanna nsimgħu il-kumment tiegħek għax aħna diġà smajnija. Eżattament. Il-kumment fil-fatt jinsab fuq l-internet jekk tfittxu qiegħed fuq il-paġna tal-YouTube fejn hemm il-kanzunetta u f'postijiet oħra. Flynn, l-għedet hija kelma Maltija illi għadha tintuża fost f'ċerti. Flynn għadu ġifieri. Le, Flynn tfisser sempliċement bniedem kwalunkwe. Flynn huwa bniedem kwalunkwe. Mhux għadu. Le. U il-kelma Flynn fil-fatt mill-ewwel tat indikazzjoni ta' fejn sejra din id-diska u fil-fatt fejn sejra dan l-album. Robert qed jesplora
Minu il-bniedem komuni, x'inhi l-istorja tiegħu, x'inhu dak li qed ifittex, x'inhu dak li jagħmlu bniedem komuni. Ġifieri din mhijiex biss l-istorja li jrid jirrakkonta Robert tiegħu innifsu, imma hija Robert li qed jipprova jesplora ir-realtajiet ta' kwalunkwe bniedem, ta' bniedem normali fil-ħajja ta' kuljum. Naħseb din ukoll se tattira lill-udjenza. Jiena jkolli waqfek hawnhekk, nawgura lill-grupp lil Plato's Dream Machine li se jniedu dina s-CD ġdida, nittama li jisibu min jismagħhom u min jifhimhom, għax ħafna drabi meta tagħti xi ħaġa ġdida issib isu barriera biex teliba din għal-frontiera tkun trid jew tixxabbat jew taqa' mill-għoli jew tagħmel xi ħaġa straordinarja, nittama li ma jkollhomx għaliex għalfejn jagħmlu dal-affarijiet, imma li kollox imur tajjeb fis-26 ta' April fit-8 ta' filgħaxija fl-MITP. Eżattament. Jiena nirringrazzja lilek Adrian talli malajr ħaltamlilna din rokna dwar din CD li se joħorġu Plato's Dream Machine. Peress li din l-ġimgħa mqazza u kienet il-ġimgħa l-kbira l-bieraħ u lajt il-kbir wasal biex jkun magħna wkoll. Allura jiena nixtieq ngħid l-isbaħ xewqat tal-festa. Skont li ma festa, x'waħda mhix festa fil-fatt, ma naħsib li tista' tgħid festa il-fatt li miet iben xi ħadd, ma naħsib li festa, imma ċelebrazzjoni. U l-oħra hija l-festa tal-qawmina, dik nistgħu ngħidu la festa buċna minn quddiem. Jiena nawgura lilek, lil Samuel li qiegħed magħna wkoll, u lil Karmenu, lil Silejn u lil daw kollha li huma parti minn Campus FM li sbaħ xewqat għal dan żmien għaddiet. Grazzi ħafna tal-li kontu miegħi. Ġeż Gulajmir selmilkom. Smajtu Prisma, programm dwar personaġġi u attivitajiet kulturali bi produzzjoni u preżentazzjoni ta' Joyce Gulajmer.